25 ta' Novembru, Santa Katerina ta' Lixandra, Verġni u Martri, ħadet il-martirju l-aħabta tas-sena 305. Ma għandna ebda aħbar ta' din il-qaddisa, la fil-letteratura u lanqas fil-liturġija, ħlief minn żewġ dokumenti tardivi, il-Passio u l-Konverzjo ta' madwar is-seklu 8. Skont dawn l-atti tagħha, Katerina kienet ta' nisel irjali ta' Lixandra, kienet studjuża ħafna u kienet semed bil-Kristjaneżmu. Il-ktieb tal-Iskrittura kien il-vade mecum ta' ħajjita li fiha iltaqet ma' Alla. L-ewwel lejl wara l-Magħmudija kellha viżjoni fejn saret arusa mistika ta' Ġesu quddiem il-Madonna. Fil-persekuzzjoni ta' Massiminu, imperatur ta' Lixandra, Katerina ta' 18 sena marret iċċanfru għat-tiranija tiegħu. L-imperatur ma kellux il-ħila jweġibha u sejjaħ 50 għaref biex iweġbuha. Dawn ikkonvinċew ruhom bl-argumenti tagħha u l-imperatur inkurlat ħaraqhom għax saru nsara. Katerina ħarġet rebbieħa u Massenzju wara li sawwata qafilha ġo ħabs. Wara dan telaq iżda meta reġa' ġie lura sab lil martu Fawstina marret iżżur lil Katerina fil-ħabs u saret nisranija flimkien ma' 200 suldat tal-Assa. Ġew kollha maqtulin u lil qaddisa ikkundannawha biex tiġi maqtula brota imdawra bl-imsiemer. Meta ġew biex joqtluha, il-ktajjen tagħha inħallu u r-rota inkisret waqt li l-imsiemer taru fl-arja u qatlu lil xuħud li kienu preżenti. Fl-aħħar qatawla rasa. Kienu il-monaċi li ġarrew il-ġisem tagħha fil-Knisja li l-Imperatur Ġustinjanu kien bena għad-unur tagħha u minn dak iż-żmien il-monasteru beda jissejjaħ ta' Santa Katerina. Dan li ġej huwa minn omilija tal-Arċisqof Charles Scicluna fil-25 ta' Novembru tas-sena 2016 fil-festa ta' Santa Katerina fiż-Żejtun. Twildet minn demm nobli u l-orrif u l-antiki jgħidulna li hi għażlet li titgħammet. Ma tamditx ta' tarbija imma d-deċiżjoni tagħha li tħaddan il-fidi nisranija kienet deċiżjoni adulta. Kienet frott riflessjoni profonda ta' bniedma intellettwali u għarfa li ddeċidiet li fostant proposti ta' erf u sapjenza. Il-kelma ta' Ġesu tagħmel ħafna sens. Ma tikkalpistax l-erf tal-bniedem imma twasslu għall-milja tiegħu u mhux biss l-erf tal-bniedem tibdlu għal perspettiva tal-eternità. Mhux biss l-erf ta' Ġesu Kristu jażel risposta għal ħajja ta' din id-dinja imma l-ħajja ta' din id-dinja jillumina u jdawwala mhux biss fil-weda imma fir-realtà tal-ħajja li ma tintemx. F'din il-belt hija tagħżel li titgħammet u l-isem tagħha jieħu sinifikat iżjed profond għax l-isem tagħha jfisser mara imsoffija, mara safja, mara pura, Katerina huwa l-isem Grek li jkompli jurina li Katerina twildet u trabbiet fuq ix-xatt tan-nofsinhar tal-Mediterran fl-Eġittu imma f'belt Ellenika. Bil-Magħmudija Katerina twildet mill-ġdid, issaffiet mid-dnub oriġinali minn dnubieta kollha u bdiet dik il-ħajja li Kristu titarras miegħu fil-profond. Il-verġinità ta' Katerina qabel hija verġinità fiżika hija verġinità spiritwali. Bil-Magħmudija hija s-sir totalment ta' Ġesu. L-esperjenza mistika tat-tieġ mal-arus tagħha hija esperjenza qawwija li tagħtiha sinjal profond, kważi karattru fir-ruħ tagħha. Katerina hija dik li quddiem l-aggressjoni ta' Massiminu il-gvernatur ma tibżax. Ta' 18 sena bl-erf tagħha, bir-rieda soda tagħha taf tieqaf il-praspar, id-delużjonijiet, is-superstizzjonijiet ta' min irid ibedna minn Ġesu. Mhux hekk,
tipperswadi u tant tirrabja li tiran li r-rebħa tagħha li hija rebħa ġwejda, rebħa li id-dialogu twassala għas-saħħa tar-raġuni ma jibqalix iżjed armi ħlief il-vjolenza. Kemm il-darba aħna l-insara quddiem il-loġika tal-Evanġelju, is-sabar li għallimna Ġesu l-istil ġwejjed tiegħu, niltaqgħu ma' min għax m'għandux argumenti jitfa' biss it-tajn, il-kalunji u l-insulti. Imma l-mulej fl-Evanġelju avżana jekk id-dinja tobodkom kunu għafu li li batitni qabilkom. Kieku intom kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobbkom bħalma tħobb dak li hu tagħha. Iżda billi intom m'intomx tad-dinja għax jien ħriġtkom mid-dinja għalhekk id-dinja tobodkom. Ġwanni kapitlu 15 versi minn 18 sa 19. Mhux għal daqshekk se nibżgħu, mhux għal daqshekk se nibżgħu jew se niddejqu mill-fenomenu tal-blogs jew mit-tajjir jew mill-minaċċi. Aħna nafdaw bħalma afdat Katerina fis-saħħa tal-kelma ta' Ġesu fid-dialogu rispettus u profond. Ir-risposta tagħna la hija t-tajjir, ir-risposta tagħna la hija l-kalunja, ir-risposta tagħna la hija l-vjolenza, ir-risposta tagħna hija l-erf tas-salib imqaddes. Allura il-martirju ta' Santa Katerina għad-dinja għal-massi minnu li mbagħad spiċċa suwiċida fis-sena 316, spiċċa ħażin u ngħidulu miskin, imma kien magħruf li kien feroċi. Qalb Katerina, it-trionf għan-nies tad-dinja ta' żmienha kien falliment, bħalma jgħid ktieb il-erf, il-mewt tat-tajbin qisha falliment, imma huma jikbru fil-glorja. Il-martirju tagħha f'dan il-falliment tad-dinja li min m'għandux iżjed argumenti joqtlok l-ewwel bl-isem u mbagħad bis-sejf. Hija rebħa, ir-rebħa ta' min jagħti ħajtu għal Ġesu, ta' min jixed li r-rebħa hija tal-mulej msallab u rxoxt. Dan kollu huwa skont it-tradizzjoni, il-jum tal-martirju tagħha, il-jum tal-25 ta' Novembru tas-sena 305. Avveniment storiku, jista' jkun imżewwaq bit-tradizzjoni imma fatt storiku. Maħniex qed nitkellmu fuq ħlejqa jew ħrejjef tal-bnedmin. Qegħdin nitkellmu fuq persuna storika, qegħdin nitkellmu fuq devozzjoni antika li l-Providenza ridet li tkun marbuta wkoll mal-iżjed għolja qaddisa li hawn fid-dinja fuq is-Sinaj fejn hemm ukoll il-ġebel Katerin, fejn hemm il-monasteru dedikat lilha. Huwa monument protett minn dejjem mill-umanità. Ħaġa interessanti, rajt milux li tant kienet qawwija d-devozzjoni lejn Santa Katerina fuq il-monasteru tas-Sinaj li l-istess Muhammad il-fundatur tal-Islam ta' privileġġ ta' protezzjoni lill-monasteru. Hemm bżonn tbiddel il-qalb tagħna, hemm bżonn tbiddel il-mod kif naġixxu, kif nitkellmu, kif inħobbu. U din hija t-talba tiegħi li intom tħarsu lejn Katerina titolbuha li tnissel fikom dak il-erf li ġej mis-salib ta' Ġesu, għax min m'għandux salib għandu domna. Għandna bżonn nitalmu minna id-don tal-paċenzja, id-don tal-erf, id-don tax-xhieda li hija wkoll il-martirju. Talba adattata minn talba ta' Alexander Tanti. Maħbuba Santa Katerina, nitolbuk tinterċedi għalina u somna taħt il-ħarsin tiegħek fil-ferħ u n-niket tagħna, fil-mart, fl-istudju u fil-ħidma tagħna. La tħallina qatt nitbedu minn Ġesu għax nixtiequ nħobbuh bħalma ħabbejtu inti. Amen.